L-eċitament issa beda jagħmel tiegħu wkoll anke backstage. Aktar ma jgħaddi l-ħin aktar tinżdied l-istennija u vera. Però ħanistieden kantanta illi għadu kemm kellha suċċess fl-Anja tal-Poplu il għaliex għadha kemm rebħet fil-fatt dan il-festival, hija kantanta li ħadet sema l-ewwel darba li kantata l-ewwel darba u irnexxiela tirbaħ il-festival tal-Anja tal-Poplu. First time lucky. Eżattament, nistiednu fuq il-palk lil Marilyn Aquilina. Marilyn. Proset, kif kienet din l-esperjenza tiegħek, Marilyn? Ifhem, l-ewwel darba li ħadsem festival lokali f'Malta u ma kontx qed nistenna li ħanirbaħ mill-ewwel. Tħalta lija biex nikber u nitgħallem bħala artista u vera grata li l-ġurija rat il-potenzjal fija. Proset, u allura sa nawgurawlek għal-futur u xek, ma tiqafx hemmhekk. Ekku. Il-kanzunetta jisimha? Jien u int. Jien u int, kompożizzjoni? Tiegħi stess. Proset, Marilyn Aquilina, Jien u int, fidejk. Fidejk. Ma nafx kif ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk. Listen dak li nħoss. Soltu nistħi, anzi nkomda f'ġismi, għall-inqas sibt li kont. Ninsabu f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix ħin x'nitlef, donna d-dinja se tintemm. Xem ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien għall-kwiet il-bogħod mill-konfużjoni u l-inkwiet. Xem ħażin nimmorru mixja fil-kampanja, ingawdu ftit li fadal mingħajr xi konstruzzjoni jew konkrit. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar. Dik li mħabba logħba man-nar, ma rridx impoġġik f'periklu jekk nersaq viċin, mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int. M'għandix ċans miegħek, xorta waħda jinbudani minnek. Xorta naħseb fik u għajna f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix iktar x'nitlef għax id-dinja se tintemm. Xem ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien bl-arbit għax li naħsbu wisqat m'għamel ġid. Xem ħażin tratta kull bibi kullu rrit, forsi di tkun iċ-ċavetta li bija tiftaħ qalbek miegħi għax tkun trid. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar. Imma dik li mħabba logħba man-nar, mhux se npoġġik f'periklu jekk nersaq viċin, mela ngħidli x'hemm ħażin. Jien u int. Kif nista' nħares f'għajnejk meta naf li ma trid xejn. Grazzi.
Marilyn Aquilina u awguri għal-futur il-kanzunetta rebbieħa tal-edizzjoni ta' din is-sena ta' L-Ghanja Tal-Poplu.